Il-kumpanija Wayserv qed tirrevedi s-sistemi interni ta' trasport tal-iskart biex tiżgura li dan jiġi trasferit minn faċilità għall-oħra bl-aktar mod effiċjenti u ambjentalment sostenibbli, ħalli tiġi massimizzata l-ġenerazzjoni ta' riżorsi mill-iskart. Is-sistema li se jkollha tul ta' madwar 3 km li jkopri sit EcoHive hija proposta li ssir b'tali mod li tagħmel użu effiċjenti minn enerġija li tnaqqas it-tniġġis tat-traffiku fil-kumpless u fl-inħawi, kif spiegat il-perit Ġoana Portelli. L-impjanti li qed nipproponu ħajġeneraw ħafna tipi ta' skart differenti u għalhekk għandna bżonn sistema fissa u li tkun sostenibbli. U effiċjenti sabiex nittrasferixxu l-iskart minn impjant għal ieħor. Hija spjegat ukoll li din is-sistema se tkun fissa u awtomatizzata. Jiġifieri ma tkunx taħdem sistema ta' vetturi fl-impjant kif qiegħda bħalissa, jiġifieri tkun fixed on site basically. U allura nkun qed innaqsu l-carbon footprint u ntejbu l-ambjent tal-kem tal-kumpless u anka tal-inħawi tal-madwar. Il-perit Jean-Luc Zarp spjega li għal dan il-għan ħarġet konsultazzjoni preliminari tas-suq li se tgħin lit-tim responsabbli minn dan il-proġett jiġbor l-informazzjoni meħtieġa dwar id-disponibilità fis-suq. Bħala mod ta' kif aħna ħankunu qegħdin nsibu l-aħjar sistema, qegħdin noħorġu konsultazzjoni preliminari fuq is-suq biex l-esperti jtuna l-ħsibijiet tagħhom qabel ma aħna mmorru għall-kuntratt li wasal id-disinn. Wieħed jista' jsib id-dokumenti msemmija fuq is-sit ecohive.com.mt/tenders.